Dar Sawra fir-Rabat li sa ftit xurilu kienet isservi bħala dar għall-anzjani se tieħu l-ħajja mill-ġdid bl-ilħnat ta' tfal u żgħażagħ b'diżabilità. Dan wara l-Arċidjoċesi ta' Malta għaddita lil The Malta Trust Foundation għal 65 sena biex tmexxi fiha ċ-ċentru tal-mużika u l-arti. Iċ-ċentru l-ġdid bl-isem ta' Sawra Empowerment Hub se jindirizza il-lista ta' stennija ta' madwar 250 tifel u tifla. Il-ftehim ġie siġilat il-ġimgħa waqt ċerimonja tal-iffirmar fil-preżenza tal-Arċisqof Charles J. Cicluna u ċ-Chairperson tal-Fondazzjoni Mary Louise Colejro Preca. Disponibbli biex jitħarġ kisa f'Malta li l-proprjetà tagħha tintuża l-aħjar u l-aqwa b'mod l-aqwa għal skop soċjali u l-eżiġenza importanti ta' żmien tal-lum li dawn iż-żgħażagħ b'diżabilità jew inkella b'abilitajiet differenzjati ikollhom ukoll dak li qed jissejjaħ Empowerment Hub. Il-President Emeritu Colejro Preca sejħed dan il-ftehim bħala storiku. Qalet li dan se jpoġġi lil Malta bħala ċentru fil-Mediterran għat-tfal u żgħażagħ. Ta' tħajr li l-Knisja għall-loti ta' din id-dar b'valur ta' 25 miljun euro u qalet li l-ħolma tagħha hi li ċ-ċentru l-ġdid jinbidel f'one-stop shop għal familji biex jaraw li l-ulidhom b'diżabilità jirnexxu. Empowerment Hub se jkun qed jindirizza wkoll bżonnijiet oħra gaps oħra, eżempju fil-qasam ta' occupational therapy li hemm ukoll f'social enterprise biex żgħażagħ li jixtiequ anke jidħlu fid-dinja tax-xogħol ikollhom it-taħriġ meħtieġ u allura anke noħolqulhom l-opportunitajiet għal opportunitajiet ta' impjieg. Il-proprjetà ngħatat b'self bla ħlas lill-fondazzjoni li se tapplika l-fondi pubbliċi u Ewropej biex jirrestawrawha. Il-valur tax-xogħlijiet mistennija jilħqu l-10 miljun euro.